Id-delikatezza, r-reqqa u s-serjetà f'kull investigazzjoni li tkun meħtieġa li ssir bl-ebda mod m'għandhom ikunu ta' ostaklu għal ħeffa biex l-inkjesta titlesta fi żmien raġonevoli. Kien dan il-messaġġ ewlieni wara l-editorjal tal-ġurnal L-Orizzont fil-ħarġa tal-ġimgħa hekk kif itratta l-każ ta' Ġan Paul Sofija li ddomina d-diskussjoni f'pajjiżna fl-aħħar jiem. Fil-fatt l-editur tal-Orizzont spjega kif jifhem li inkjesta maġisterjali bħal din hi waħda delikata tant li tinkludi fiha kemm lill-Pulizija u anke lill-Awtorità tas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol l-OHSA. Dan, skont l-editur jixed l-importanza li din qed tingħata, madankollu xorta waħda dan ma jistax isir skapitu tal-ħeffa biex tingħalaq din l-inkjesta. L-editur fil-kitba tiegħu irrimarka kif il-ġurnal jaqbel mal-Prim Ministru li bla ma jindaħal fl-amministrazzjoni tal-ġustizzja jew fix-xogħol tal-ġudikatura qed jimbotta biex l-inkjesta maġisterjali dwar il-mewt ta' Ġan Paul Sofija titlesta bla aktar dewmien. B'hekk mhux biss issir ġustizzja ma' min ħaqqu imma wkoll jingħalaq dan il-kapitlu traġiku li anqal mhux biss tant emozzjonijiet iżda wkoll rigbiet fuq karrijiet politiċi.